Iż-żagħżugħ Ġombo Ħaġar ta' 25 sena jitlef ħajtu f'inċident ta' traffiku li seħħ għall-ħabta tal-4 ta' filgħodu qrib ir-roundabout tal-Kappara. Inja xpor wax ta' tal-kuxjenza tiegħek biex jinixxilek poġġelek fuq l-imħadda u torqod wara dak li għamil? Aħna ta' Turu Real Estate mhux ħanitku bik. Aħna kamra waħda biss rajna tajjeb ta' kif isni l-oħrajn xtaqt narhom aħjar. Ta' kultant tkun rajt kamra waħda u tkun jisek bażikament rajt id-dar kollha. Id-dar kollha, Ħassejthom iserpu fil-vidni l-kmamar meta rajt din il-kamra? Iva, issa nħalli l-kmamar isi perpu bil-ġolvini. Inti taf minn bdejja il-kumpanija, Nannuwi Arturo, bniedem ħabriki ħafna. Jien nista' ngħid li Nannuwi kien isu Elvis. Inti taf kemm kienu simili ta' xulxin. It-tnejn li huma kienu jmorru x-xogħol bil-karozza. Smax min din l-grupp mhux xejn mingħajrek tagħha ta'. Jien ma rridx insib ħabib oħra qarabalu, rajt? Jien lilhom irrid. Ġifieri, issa għax mit-tinti ma nistgħux nerġgħu nkunu kif konna qabel. Xbajt waħdi fim? Xbajt! Hello! Met, x'għandna? Oh, Farret. Taħħa mendi tal-Farret. Kelli xi ngħid ma' Klara u rrid nerġa' nirranġa magħha. Jimporta niġi sandek għadora nofsinhar please. Inħares fi sfajnej Klara u nara dak kollu li għandi bżonn. Inti n-nifs li nieħu. Sa l-aħħar nifs flimkien. Qalbi sa l-aħħar tarf ta' żmien. Insomma, deliberament ma tistax titlaqni fuq ċuċata bħal din. Irridek Klara titlaqnix. Irrid li nkun il-hello favorita tiegħek u l-goodbye jibsa tiegħek. Uj! Oh man, sorry. Esma, da kif torqot inti ja? Normalment fuq is-sodda maċċil fuq, għanna laqajnejja. X'taħseb ngħidilha hekk li Klara? Ejja, tajjeb għajdilek. Tinksess raħt li ras illum. Tistambat, mux ta' biex ġimma fil-ġibs. U għajja met tejn irrid nerġa' nirranġa magħha. Għasra diġa għetlek Bjorn. Għajdilha li mort miegħi. Imur miegħek, qasik kiddebni? Palissa kiddebni dejx kemm nilaqek jien. Ma rridx nikdeb u ngħidilha li mort miegħek. Taħseb li psikoloġikament ma tiġix affettwat minn gidba trivjali? Okej. Ejja nużaw il-virgoletti. Nassumu li morġu restorant u l-ikel moġbokx. Xin jiġi l-waiter u jisaqsik kif kien l-ikel, tgħidlu tajjeb kien ta' biex ma tikstrux sintendi. Il-gidba tant kemm taffettwak psikoloġikament li tispiċċa tagħti lill-waiter tibsol jien li ma jkunux jixirqulu. Mux ovvja, mela x'tagħmel tħalli żarġu l-kartiera biex qattawilek Farret. Terġax tgħid li Farret, men. Sorry, ja ħasra, kun jomok rid ngħid Ferretti mhux Farret. Ara, ħanaqbad u ngħidilha l-verità kollha. Ħanejdilha li l-bieraħ mort nieħu drink ma tal-kors u nsejt il-mobile fil-karozza lek ma battilix. Il-verità m'hawnx isbaħ minnha. Oh mela, hekk għamel ta' mbagħad xi Farret ġo nofs moħħok ma jkunx hawn isbaħ minnu. Terġax tgħid li Farret tgħidlek. U ejja ħasra mhux lilek rid ngħid Farret. Ġast rid ngħidlek li tista' tagħmilek Farret f'nofs moħħok. Lil-Farret rid ngħid Farret mhux lilek. Kull rispett. Ma rridx nisma' Farret fl-ebda kuntest. Issa jgħidli x'ħan nagħmel. Ma nafx kif il-qaħbed ġibt low level tal-Malti inta. X'għandu x'jaqsam? X'in inkellmek bil-Malti u mhux qed tifhimni. Mela ħankellmek bl-Ingliż. Tell her you were with me. Mela tmur tgħidilha li mort tieħu 4 drinks ma' sħabek. Tell her Clara, babe. The morning of yesterday I didn't send you because I iltqajt ma' Matthew. And he took my head the patch. U il-mobile tfajtu kif ġiġija, how come. U nsejt. Ma jidula ma toqgħodx tippanik għax jitija xi bad lettuce. Bad lettuce. Ħażin. Ara, ma rridx nikdeb. U ħanuża parentesi żgħira. Jekk ngħidilha hekk xorta ma temminnix. Mhux problema. Mela ngħidilha jien. M'għandix għalfejn ma temminnix lili. Dik taf li ġieli nintaqgħu. Vera darba f'met qamar imma xorta taf. Infatti l-aħħar li ntqajna kienet hemm magħna. Żgur mhux se temnek taħseb li din xi konfuffa minn tagħna. Soluzzjoni? Qabad u tlaqa. Madonna x'ma battilix biċċa messaġġ hemm bżonn takkużak li qlibtiela di.
Ħriġt ma tal-kors minn armettila, ux. U mort ma tnejf daqqa. Tnejf daqqa, le? U hija insomma ma tnej kull satej, ġifieri 5 sigħat mort ma' 10. Le, ta' xinti vinta. Da sekku ħasra. Qed nivvinta. Imbilli mort tieħu 4 drinks ma sħabek ma jfissirx li btiela. Mela fimtni. Le, ta' ma fimtekx. X'ma fimx? Għax jekk f'5 sigħat mort ma' 10. Allura niġi li mort ma' 2 kull sija, mux 2 kull satejn. X'għandu x'jaqsam? U żgur li għandu x'jaqsam. Jekk inti tieħu 2 times 5. U għejja ħasra mhux laqgħu l-ftehemna. Ara, id-dejaq li noqgħod indur ma' grupp ta' ħbib mingħajra. Speċjalment iktarar li metlix se nagħmel laqqas. Lift il-mobile. Kif il-qaħbes tajt taf zaħħa li ħaditlef il-mobile. Di ma tafdakx men. Issa tal-etek i. Ħallija ħaditlaq. Sinja li ma tħobbokx bis-serjetà. Taf li għandek raġun. Trid titlaqni. Ma jinteressanix jien. Jek forret mela. Ma tafdanejx tista' tmur teħdu fajna lija. Tlaqna biex orbu. U nħallas jien. Tlaqna forret. Tejnex farret. Lawrence, Matthew, all right. dan Bjorn. Għandi pjaċir nisik ħajr, Bjorn. Lawrence, mux Lawrence Gonzita. Allura, xittu sabiħ? Ara, basikament għanna bżonnok twaslenna daqxej ta' messaċ. Mela, le. Ejt li naqan number. Le, mux SMS, went. Aw biex tanabbu met. Lil dana fin xi tidni nagħmel. Isma, mux forsi għaw fuq tal-Facebook u Li ara. Għanna bżonnok, tmur tkellem lil Klara, it-tfajla ta' Bjorn, u tajdilla li dar raġel taħdejjaw, Bjorn ġifiri, kien mija ju mija il-biraħ fil-ħodu, għax Bjorn il-biraħ ħareċ iħu 4 drinks ma' sħabu u telef il-mobile u ma setax jibatella lil Klara, allura tlu aħjar jgħidilla li kien mija ju mija il-biraħ fil-ħodu mill-li jgħidilla li ħareċ iħu 4 drinks ma' sħabu ma' għaliliex. U ma fżajtiex, Matthew. Il-kelma fżajtiex direktar profonda u jew allarmanti. Tissa tgħidil inti Matthew mela mhux hekk. Mhux eżatt, għax Klara taf li jiena u Bjorn bibsew, allura mnejn tissuspetta li dix ikun foffamentana, fimt? Iktar hemm ġas iħemmen lilek. Allura nikdeb. Għall-inqas jaħsibha bħali. Gidba l-bżonn. Bażikament. Le, ma nikdibx, ma tarax, le, niddejja. Met, jaħasra. Dejjem hemm l-ewwel darba. Jasra, dan qed ngħid. Met, insija. Mhux sew. Iva jaħasra ġili. Met, biex inġej. Bil-karetton! Madonna, toni ċans nitkellem. Li. Ara went. Għaliex tinsih kull darba l-alarm? Farret. Ħanoqtlok. Zomni Lawrence! Zomni! Matthew, calm, please, uwejja, kalma. Le, kalma. Ara. Għajli naqra Lawrence. Inti ġili rrextajt. Ejva, mela. Darba konti rextajt ma tal-mużew jiena. Kienet tajba taħat pjaċir ma umbat ma bqajx dik naqta qalbi mbagħad. X'parti kellek allura f'dil play? Kont naġa. Smashing! Eureka! Tajjeb, għanna naġejna fil-bicċassa. Naġa! Ara went. Trittejni.
Ma jippurtax, użaħħa bħala opportunità biex tiżviluppa t-talenti tiegħek, mhux problema. Wara kollox tinsixxi flet beħtlek ta' jien. Veru, veru. Għadni nħossik mamar seperpu fil-vini. Le, nejnek. Ħares, imma rridu namlu xi ħaġa qabel. Għajdli xiex. Il-ħodwa ta' fil-ħodu, waqt li x-xemx buslek xuftejk, waqt li nara raġġi sofur, jirbħu swit tal-lejl. Il-belt għamet il-ħajja donna bdiet, kollox waqaf tar fi żmien. Imma jien ma rridx nirranġa qarabal. Jiena ħassar irridu. Min? Jien minix kapaċi naqdu l-grupp? Jien? Daqsda ma naqdux! Hello? Iva, kont applikajt tal-interview ma'kom. Veru? Għada? Iva. Le, mux problema, ta' tajjeb ħafna nsi. Grazzi, mela fit-tlieta nkun hemm. See you, thank you, bye-bye. Jaddu ġranet il-ħajja komplet, bonġu grazzi kif insaħħet, inħossok tersaq lejja, l-istorbju mimli skiet. Fil-ħin nirtaħ, urini dak li jien fik inħuħ. Hello. Klara, smani plis, taqtax. Il-biraħ fil-ħodu ma Matthew konti. Sorry, ma ġast insejt il-mobile fil-karozza, għalek ma batlekx. Mandekx għalfej taħseb ħazin fija? Tlift il-mobile dak il-ħin insejtu fil-karozza. Matthew stess jistek konferma lek li kont miegħu. Klara! Hi. Hello. Okay. Okay, ju? Mux ħażin grazzi. Dak laqwa. Jina Lawrence. Klara. Nixtieq ngħidlek xi ħaġa. Għajdli. Il-bieraħ filgħodu jien u Matthew konna ma' Bjorn. Bjorn għalli ġara bejnietkom. U jien offrej ġentilment li niġi hawnhekk hawn ngħidlek illi filgħodu jien Bjorn u Matthew konna flimkien u aċċidentalment Bjorn nesa l-mobile. Jekk jogħġbok ċempillu, grazzi. Tajjeb ħafna, Went. Tajjeb ħafna, prost, tekk jidela. Thank you, grazzi, jiena għadem miktubinaw. Ma toqgħodx wisma l-iskript, għax inkella tinduna. Le, anzi grazzi ħafna tal-opportunità li tajtni. B'dan mod nista' nuri t-talenti tiegħi jienu veru. Il-kamera ġibta? Ija, wow. Sa nifilmjak bil-mobile da full HD u bil-night vision. Il-Madonna ħirġa. X'namna ngħidu Salve-Reġina? Ħallik minnejk, Went! Kif tiemna? Fej sejrin? Ejjew law. Hi. X'għandek bżonn? Hello. Xi trid tagħmel int? Okay. Ħatejli xi trid. Mhux ħażin grazzi. Int rajt jew. Ara ħallina ħammur lem. Le, għax Bjorn. Bjorn? Xiex Bjorn? Kat. Oh shit, ġejjalaw. Ara Marelli Klara. X'kombinazzjoni kollox sew? X'na li qed tagħmel, Ġejt niċċekkja l-meter tad-dawl. Fejnu? Aw kien. Xi taħsbuni jgħid? Klara jaħsra Bjorn miegħi kien. Ma ġejx ngħidlek kien għax naf li mhux ħatem minni, imma miegħi kien. U ma dak ukoll? Le, miegħi biss. Ma kieku ma rridx jipprova jikkonvinċi kieku ma kienx ħajqgħod jidħol f'dil ħaġa kollha. Fejn kontu? Kafetterija.
fil-kafetterija ta' sieħbi Jason. ħanċepilu ħansaqsih il-dan Jason. Number, please. We'll follow him wherever he may go. There isn't a mountain so deep behind us the fires of Mux u iġeb. Taħsibx li qed nemnek ta'? Għandi selfie. Prova biżejjed biex nurik li Bjorn kien miegħi. Naħseb selfie wieħed għandkom flimkien. Klara jħasra, taf kemm li ma niltaqa' ma' Bjorn. L-aħħar darba li ltqajt miegħu inti magħna kont. Ħajkun jidher li reċenti. U riju li ħanara. Għax mhux qiegħed fuqi, għax jiena nżommhom fuq il-kompjuter biex insalva l-ispazju. Ibgħat is-selfie lil Bjorn SAP. Għadha filgħodu għandi xaqadi u mbagħad immur norqod xi ġajt night shift. Wara x-xogħolek xi tminja ta' filgħodu nibqa' sejra dritt għandu u rrid nara dak is-selfie. Għaddi jirda l-messaġġ taħi u mbagħad hemmhekk forsi nemmen. Kollox sew. Nibqgħu hekk. Ciao. Bjorn! Kif bajt? Għandna biċċa xogħol farret. Tgħidlix farret.